It-tender tal-gvern għal-vapur miżjud fil-flotta tal-Gozo Channel fallit miżerjament. Dan ikkonfermaħ il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri tnejn wara nofsinhar fil-Parlament kif kienet iwieġeb mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Chris Said. Il-Ministru Camilleri ma għadx mod kliemu insista illi ma kien hemm ebda interess għal din is-sejħa u għalhekk se terġa' toħroġ sejħa oħra. It-tender għar-raba vapur kien ħareġ fis-16 ta' frar u għala l-4 ta' April. U x-xahar li għadda, il-Partit Nazzjonalista kien iddikjara li dan it-tender għajjem dubji serji għax il-mod ta' kif inħareġ juri illi huwa mfassal biex ifalli. Huwa mifhum illi l-Gvern qed ifittex vapur tal-għamla Ro-Ro biex jopera bejn iċ-Ċirkowa u l-Imġar, bilan illi jieħu post in-Nikolaus vapur illi għandu l-fuq minn 30 sena magħmul propju għal-ġar tal-merkanzija. Madana kollu, lura fl-2019, dan il-bastiment kien inġib Malta biex iġor il-passiġġieri, suppost għal 6 xhur, iżda spiċċaj baħħar fil-fliegu bejn iż-żewġ gżejjer għal 5 snin. Dan il-vapur mhux biss huwa ta' inkonvenjent kbir għal passiġġieri iżda qed jiswa lil pajjiż 14,000 euro kuljum fi ħlas għall-kirja tiegħu. Tajjeb wieħed isemmi li l-Gozo Channel topera b3 vapuri oħrajn, il-koll mibnija bejn Marzu tas-sena 2000 u Marzu tal-2002. Sentejn ta' ħidma ta' Gvern Nazzjonalista illi dejjem ġab fuq quddiem l-interessi taċ-ċittadini Maltin u Għawġin.